Wah, na Danusan pala produtturi ta' EKODJAR ma nistax niddisappuntawkom. U allura ilna dal-aħħar 4-5 snin kemm inna illi ħadna dan l-uffiċċju nippruvaw kemm jista' jkun inkunu favur l-ambjent. U anke l-amara li għażilna u d-dekor tal-uffiċċju pruvajna kemm jista' jkun inżommu ma' dan il-għan. Fil-fatt hawnhekk qegħdin tarawna bil-qiegħda fuq amara li hija kompletament irriċiklata, hija magħmula minn partijiet ta' karozzi li kienu għarrimi. U minna irnexxielhom jagħmlu sufanna hawnhekk għandna wkoll tank. Illi għal-min jafxet nejtu għatank tal-45 tal-żejt tajjeb illi wkoll ġi trasformat f'sit jekk taraw fejn qed taħdem ma hemmhekk ukoll huma partijiet minn karozza partikolari u allura tinsewx illi ħafna mill-affarijiet illi aħna narmu jistgħu jiġu utilizzati għal darba oħra bħala mara faċċata. Huwa wkoll hekk ħaġa interessanti ħafna, dik il-clothes hanger hija magħmura minn biċċiet ta' Max Zar illi finalment jiffurmaw dik il-clothes hanger jitħallsu fis-saqaf. Din hija xi ħaġa vera sempliċi ta' wieħed x'jista' jagħmel, hemm frame tal-ħadid u ħafna lanet differenti ta' żebgħa nawżajna prentu tistgħu tużaw lanet li tridu biex finalment iffurmajna dad-dawl fis-saqaf. U għandna iktar jħanu rikom. Xi ħaġa oħra interessanti, speċjalment kunu tridu daqsxejn dik il-laqxa moderna. Qabel ħadna dal-uffiċċju hawnhekk kien għadu stor, kien għataw ħafna affarijiet antiki fih. U aħna ddeċidejna li ftit mill-amara flokt intrema nerġgħu nużawha vera żaqżaq ftit u x'naf jien, imma kif qed taraw is-servina tajjeb għall-kumpanija żgħira biex l-istorja u ġofija u l-ħossjeni u ġobni. Parti minn hekk kull purtruna li kienet ħarrimi b'xi mod ġbarnija wkoll sakemm hija komda u għadha tista' tiġi utilizzata u anke daw is-setta lockets l-ħuna ġew ġejjin moda ħafna u fl-istess ħin iservu għalli għandna bżonn. Ġifieri, please, jekk tkun hemm amara ħadd intrema, aħsbuha darbtejn qabel tarmuha.